B'investiment totali ta' 2,100,000 euro ser isiru 4 proġetti u jingħataw servizzi fi residenza San Vincenz de Paul. B'investiment ta' €1,000,000 ser jinbidlu 800 sodda minn mekkaniċi għal elettriċi. Dan ser ikun qed ifisser servizz aħjar għall-anzjani biex ikunu aktar komdi. Fuq talba tal-anzjani wkoll ser jiġi estiż is-servizz tal-Wi-Fi f'kull rokna ta' San Vincenz de Paul. Kif ukoll ser isir xogħol ta' tisbieħ fuq l-aħħar żewġ tiswali li fadal. L-aħħar proġett huwa servizz ta' dentistrija li biftehim mal-privat ser jibda jingħata b'mod aktar effikaċi. Il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul, Josian Kutajjar, qalet li permezz ta' dan il-proġett ser tonqos il-lista ta' stennija tal-anzjani li għandhom bżonn issirilhom fost oħrajn dentatura. Dan is-servizz ser jingħata wkoll lill-anzjani li jgħixu f'residenzi oħra tal-Gvern. Sa nkunu nistgħu nindirizzaw dawn il-bżonnijiet li forsi mhumiex fil-top priority imma huma xorta bżonnijiet u ħankunu qegħdin nindirizzawhom b'mod immedjat. Hija spjegat ukoll proġetti li huma maħsub għaż-żmien illi ġej. Oltre minn hekk nista' ngħidlek ukoll li aħna qed inħarsu lejn l-ispazji miftuħin tagħna, lejn is-sitwazzjoni tad-dimensja u għandna ħafna proġetti ippjanati wkoll qegħdin fl-andament li aħna nfittxu l-fondi tagħhom ħalli nibdew il-proċess. Il-Ministru għall-Anzjani Michael Farrugia qal li permezz ta' dawn il-proġetti li tħabbru l-erba' ser ifissru servizzi u faċilitajiet aħjar għall-anzjani. Aħna qabel xejn jinteressana illi l-anzjani ikollhom ambjent sabiħ fejn huma jgħixu, li jkollhom l-aħjar faċilitajiet, imma fl-istess ħin illi l-ħaddiema ikollhom is-serħan tal-moħħ li qed nipprovdulhom apparat illi jħares saħħithom u wkoll ambjent illi jkunu kuntenti jaħdmu fih. Dawn il-proġetti qed isiru b'kollaborazzjoni mal-Kumitat tal-Ħarsien għar-Residenti f'San Vincenz.